Kun donatur, kampanja li tnediet fil-jum dedikata trapjanti tal-qalb fit-3 ta' Awwissu. Din il-kampanja qed tara s-sem ta' diversi personalitajiet lokali jenaqdu biex iħeġġu aktar ċittadini ikunu donaturi tal-organi. Video qasir fuq il-medja soċjali li nieda din il-kampanja l-attriċi u l-preżentatriċi Lara Zoppardi qasmet storja ta' ħabib tagħha li kellu bżonn trapjant filwaqt li spjegat l-idea wara din il-kampanja. Ħabib tiegħi għadu kif irċieva qalb. Ftit ta' xurilu f'Diċembru li għadda kienet il-festa tal-konċezzjoni. Perjodu kifer, ma tafx meta ħajasal il-moment, kif se jkun, x'ħajjiġri sptar barra minn Malta, trattamenti, kura. U bnidem attiv ħafna, bnidem tan-negozju, bnidem tal-familja. Allura naturalment, bħal kull persuna wara li jgħaddi minn dan il-proċess, minn din is-sitwazzjoni ma kienet xejn faċli. Ingħaqad ma' persuni influenti f'pajjiżna, fil-fatt minn hawnhekk nirringrazzjahom tal-messaġġ tagħhom biex inxerdu l-kelma, inqajmu l-għarfien biex aħna insiru donaturi. F'dan il-filmat ingħaqdet ukoll mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Għabela. Tiltaqa' ma' esperjenzi ta' nies li għandhom bżonn trapjant tal-qalb biex jgħixu u tifhem kemm il-ħajja hija imprezzabbli. Il-ħajja hija sabiħa u jeħtieġ li ngħinu aktar nies biex jgħixu l-aqwa mod possibbli. Kun donatur tal-organi. Bis-saħħa ta' kulħadd nistgħu nagħmlu l-ħajja tan-nies ta' madwarna ferm aħjar. Fl-istess filmat għaddew ukoll ħsibijiet tagħhom il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech, il-Ministru għas-Saħħa Joe Għabela, il-kelliem tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Adrian Delija u Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gawci. Aktar dettalji dwar x'wieħed għandu jagħmel biex jirreġistra ruħu bħala donaturi u biex tinkiseb aktar informazzjoni u mħeġġeġ biex jidħol fuq is-sit organdonation.gov.mt.